Ikun li tritient kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. U Alla, Inti tatina mezz qaddisa biex sa minn din l-art stess iddaħħalna fis-sem tal-ħwejjeġ tas-sema. Kun Int li tmexxina f'din il-ħajja u wassalna f'dak id-dawl li fih Inti tagħmmar. Bi Kristu Siedna. Amen. Imbirku lil mulej Nroddu ħajr lill-Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Nofru din il-qudiesa għal ruħ Charlene Tewma. Huti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem.
mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. O Alla, Inti tatina mezzi qaddisa biex sa minn din l-art stess iddaħħalna f'sem fil-ħwejjeġ tas-sema. Kun Int li tmexxina f'din il-ħajja u wassalna f'dak id-dawl li fih Inti tagħmmar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jar meħtijietna kollha f'kieħ il-baħar, elu il-ktieb tal-profeta Mikea. Ira il-poplu tiegħek taħt ix-xettru tiegħek, il-merħla il-wirt tiegħek, maqtuwa għalija ġol foresta fil-qalba ta' ġnejna sabiħa. Jalla tira f'Basan u f'Gilgad bħal fi żmien ta' dari, urina eġubijietek bħal meta ħriġt mill-Eġittu. Min huwa Alla bħalek li jneħħi l-ħażen u jaħfer id-dnub lil fdal wirtu? U ma żamx il-kollha tiegħu għal dejjem għax lilu jogħġbu juri ħniena u hu jerġa' iħenna għalina jixħed ħżunietna taħt sakajħ, jarmi ħtijietna kollha f'kieħ il-baħar. Ġib ruħek ma' Ġakob bil-fedeltà, bil-ħniena ma' Abram, bħal ma ħlift il-missirietna minn żmien il-kedem. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla, sarm responsorjali, ħanin u twajjeb il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha nbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek, ħanin u twajjeb il-mulej. U li jaħfer dnubitek kollha, ifejjak il-mart tiegħek kollu, jifdi il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tieba u l-ħniena, ħanin u twajjeb il-mulej. Ma joqgħodx jitlewwem magħna u anqas jinkolla għal dejjem, ma mexiex magħna skont ma ħakkom ħtijietna, ma ħallasniex skont ma ħakka ħżunietna, ħanin u twajjeb il-mulej. Dak skemm huma ismewiet il-fuq mill-art, hekk kbira tjubitu ma' min jibża minnu. Dak skemm hu mbiet il-vant mill-punent, hekk hu jbiet minna ħtijietna, ħanin u twajjeb il-mulej. Jekk iġobkom inkumu bil-wieqfa, glorja u tifħir lilek Kristu, glorja u tifħir lilek Kristu. Ħankum u immur ant missieri u ngħidlu, missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek, glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, il-pubblikani u l-mitinbin kienu jersqu lejn Ġesu biħġarhom biex jisimgħuh. U kemm il-Fariżej u kemm il-kittieba kienu jgemgmu u jgħidu, nies mitinbin jilqa' għandu dan u jiekol magħhom. U Ġesu qabad u qalilhom din il-parabbola. Kien hemm raġel li kellu żewġ tuliet. Iż-żgħir qal lill-missieru, Missier, għatini s-sem li jmiss lili mill-ġid. U dak qasmilhom il-ġid. Ma kienux għaddew wisq ġranet meta iż-żgħir sar kollox u telaq minn beltu lejn pajjiż imbiet. U hemmhekk berbaq ġidu kollu f'ħajja mtajra. Meta ħela kull ma kellu fuq dak il-pajjiż waqa' ġuħ kbir u beda jħoss ruħu fil-bżonn.
U mar daħal ma' wieħed minn dak il-pajjiż u batu fir-raba tiegħu jara l-ħnieżer. Kien jixtieq kieku jimla zaqqu imqar bil-ħarrub li kienu jieklu l-ħnieżer, imma ħadd ma kien jagħtih. Imbagħad daħal fih innifsu u qal: kemm lavranti ma' missieri għandhom ħobż bix-xeba u jiena qiegħed hawn immut bil-ġuħ. Ħajnqum u mmur għand missieri u ngħidlu: Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek, ma jistħoqlix iżjed nissejjaħ ibnek. Żommni b'wieħed mill-lavranti tiegħek. Qam u tela għal għand missieru. Iżda kif kien għadu fil-bogħod, missieru lemħu u tħassru, u bġirja waħda mar inxteħed fuq għonqu u biesu. Qallu liben: Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek, ma jistħoqlix iżjed nissejjaħ ibnek. Iżda l-missier qal lill-qaddejja tiegħu: Isaw, ġibulu l-isbaħ libsa u xidduwielu, libsuh iċ-ċurkett f'subajh u s-sandli f'riġlejh. Ġibu l-oġol li msemmen u waqtluh, ħaniklu u nagħmlu festa, għax dan ibni kien mejjed u reġa' qam, kien mitluf u instab, u għamlu festa. Mela liben il-kbir kien fl-għalqa, huwa u rieġa lura kif wasal qrib id-dar sema id-daq u sfin. Sejjaħ wieħed mill-qaddejja u staqsih: dak x'kien? Qallu dak: hawn ħuk u missierek qatel l-oġol li msemmen għax reġa' kisbu qawwiju sħiħ. Huwa inkorla u ma rridx jidħol ġewwa, iżda missieru ħareġ jitolbu jidħol. Ara, qallu lill-missieru: lil dak li dawn is-snin kollha naqdik kieku kelmtek qatt ma ksirtielek u qatt ma kienu qatt tajtni gidi lili biex nagħmel ikla u nifraħ ma' ħbiebi. Imbagħad jiġi dan ibnek li berbaqlek ġidu man-nisa żinja u lilu toqtollu l-oġol li msemmen. Qallu missieru: ibni, inti dejjem miegħi u kull ma huwa tiegħi huwa tiegħek. Imma kien meħtieġ li nagħmel festa u nifirħu għaliex dan ħuk kien mejjed u reġa' qam, kien mitluf u instab. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu meħtijietna. Din is-silta tal-Vanġelu nirreferu ħafna drabi għalija u hija profonda u sabiħa ħafna, imma nirriskjaw li tant nisimgħuha, tant nitħattu fuqha, tant noħduha b'eżempju, illi nitilfu hekk dik il-qawwa li inħarsu fil-fond tagħha, għax bħal xi ħaġa li nintaqgħu ħafna magħha drabi noħduha for granted. Nistgħu ngħidu ħafna affarijiet u noħduha minn diversi punti, imma jekk irridu norbtuha hekk ma' element li nitħarġu fih fir-randan kif il-kolletta u l-prefazju jkomplu jfakruna hekk mat-tema tal-ikel. Il-problema tal-Fariżej ma kienx biss li jersqu lejh biex jisimgħuh il-mitimbin, imma li Ġesu kien jiekol magħhom. U mhux għaliex sempliċement kien ipoġġi bil-qiegħda u jiekol magħhom. Hekk tiftakru fl-Antik Testament meta il-profeti kienu iħabbru l-viżjoni ta' Alla u kif kienu jiddiskrivuh lil Alla. Kienu jiddiskrivuh bħala ikla kbira
Ir-rabta bejn l-ikel u l-ħajja kien xi ħaġa essenzjali illi f'post aridu, f'post fejn in-nuqqas ta' ikel jista' verament iwassal għal mewt, kien ifisser ħafna. Mela li ben qiegħed jgħidlu ħanitlaq lil missieru, qiegħed jgħidlu jiena ħaninfiret minn dik il-ħajja li ħirġa minnek mis-sustanzi tiegħek, tieni dak li huwa tiegħi u jiena ngħix għal rasi. Issa il-poplu ludi kien fehem xi ħaġa fundamentali u naraw anki kemm il-darba fl-eżilji, eċetera, eċetera, illi dment li huwa lejali qrib lejn Alla, imma qrib lejn Alla mhux sempliċement għax qed jobdi liġi bħal liben il-kbir, imma għaliex qiegħed ikkonnektjat ma' Alla letteralment, qiegħed jirċievi dik il-ħajja vitali illi tant għandu bżonn, dak is-sostentament bħal fl-ikel minn dik l-ikla kbira li huwa Alla. Jekk jitbiet minn Alla, huwa jmut bħal bil-ġuħ. Issa aħna jiġi randan u ngħidu ħafna u affarijiet tajbin ta' minix ħaniekol ħelu, ħaniprova nsum f'din il-ħaġa, però laqqas tgħaddilna minn rasna ħafna drabi li jimbagħtu l-ġuħ. Imma is-sawm huwa dan li lilna irrid jerġa' ifakkarna li l-ħajja vera tagħna qiegħda dment li aħna maqudin mal-għajn tal-ħajja li huwa Alla, li ġi biex jintaqa' magħna, li ġi biex jiekol magħna, li ġi biex nikluh f'ibnu Ġesu. U għalhekk liben għad li prova jimla zaqqu, xtaq jimla zaqqu saħansitra bl-ikel tal-ħnieżer, ma setax isib dak il-paċi u dik is-sodisfazzjon li huwa verament jista' jgħix. Għaliex? Għax kien mifrut mill-għajn tal-ħajja. U Ġesu dak li qed jgħidilhom lill-Fariżej, ħadd iskandalizzaw ruħkom għax jiena nixtieq nerġa' naqqat mal-għajn tal-ħajja lil dawn il-mitinbin. F'band oħra jgħidha it-tabib ġie għal min għandu bżonnu għal marid. Imma qodu attenti qed jgħidilhom lill-Fariżej, għax forsi intom maqudin mal-għajn tal-ħajja, dak li huwa tiegħi huwa tagħkom, u lanqas biss tintabħu, ma tafux. Kemm nistgħu naqgħu aħna wkoll f'dan ir-riskju li nirċievu s-sakramenti, li ngħixu fil-ħajja tagħna fil-Knisja, forsi anke nkunu attivi fil-parroċċja u nagħmlu, imma ninsew l-iktar ħaġa fundamentali illi Alla jixtieqna niddependu minnu. U aħna irridu niddependu minn Alla, rridu u ma rridux, u din id-dipendenza hija dik it-telqa totali li lilna tina l-libertà. Mhijiex dipendenza li lili toħod lill-libertà, imma hija dipendenza li fija insib il-libertà għaliex insib l-iskop veru tal-ħajja. U jien nibda ngħix meta nkun qed ngħix f'dak l-iskop. Li jinħobb lil Alla billi nħallih jiddendel ma' għonqi u letteralment jersaq ixxidli, jilibbisli dik il-libsa ta' liben. Hekk il-bieraħ fl-ewwel qari rajna kif Ġakob lill-ibnu għamillu libsa bil-kmiem twal, ħallih jagħmel kollox għalih. Ejja nħalluh ilibbisna dik il-libsa f'ibnu Ġesu, dik il-libsa li aħna forsi kemm il-darba ċarċarnija għax kellna mmorru niraw il-qżieqes. Issa nerġgħu naħsluha fid-demm tal-ħaruf biex nerġgħu nkunu libsin dik il-libsa għall-festa tat-tieġ. Dik il-festa li ħatibqa' għal dejjem quddiem Alla. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejja rresqu dawn it-talbiet tagħna quddiem missierna li jinsab fis-smewwiet. Missier ħanin, għatina l-grazzja li nkunu dejjem konxji li inti l-għajn tal-ħajja għalina u li l-bogħod minnek ma nistgħu insibu ebda serħan nitolbu. Kompli għamilna konxi
li fi Kristu inti trid tkompli tlibbisna bi grazzja fuq grazzja, żommna sħaħ fil-fidi tagħna u tħallina qatt naqtew qalbna mill-ħniena tiegħek nitolbuk mulej għal pellegrini kollha li jiġu f'dan is-santwarju. Nitolbu għal morda u għal dawk li jieħdu ħsiebhom. Kun int mulej l-għajnuna u l-faraġġ tagħhom nitolbu. Dan nitolbu lek bi Kristu Sidna. Hennalina mulhej, hennalina, hennalina mulhej, hennalina. Lek mulhej nollu lubna nismana, għalix fiki tamajna finikes. Hennalina mulej, hennalina. So benin mid-nubita li morti, nidolbuk trotti l-mafra tal-ħsara. Hennalina mulej, hennalina. Narta flubna mitteba tal-ħija u saħħana bil-faraġ tal-ħnina. Hennalina mulej, hennalina. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex permezz ta' dan is-sakrament imqaddes ikollna l-frott tal-fidwa tagħna ħalli nrażnu l-ġibtiet tagħna għal ħażen u naslu għal premju tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna, inti trassam fina drawwiet ħiżiena, terfalna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jirtredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk ismewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi
li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u jroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Charlene Tewma li jogħġbok issejħilha għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif bil-Magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxoxta għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħarrix lejn ħtijietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija islimu l-għaqda li inti trid fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidina Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom
għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla Mulej Ġesu Kristu nitolbu din it-ħarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħek, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien u fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma talbi kun ħali. Soba kbira b'qalbi minikta għal dnubieti wisketti. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur għadman iżdan hobbok qalbi kolla, ħajti kolla jinarri. Twissietek kolla meħabba, bahar dija ta' kull ġid. Taħt riġlejjar tistal kiku, ma konċ tiegħin tissir. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur qatt ma nsir, iżdan hobbok qalbi kollha, ħajti kollha jinarri. Lilek għajn talena kolla, sita kollox jinwarra. Biex jahasra jissil fruħa, flok tjublitek jinġarra. Henna lija, henna lija, o Ġesu, skur qatt ma nsir, iżdan hobbok qalbi kollha, ħajti kollha jinarri. Alla tiegħi jinsammaħartek għal kif rama sali. Waqt li inti ħajti sommi, qalbek bozzat aħabi. Henna lija, o Ġesu, skur qatt ma nsir, iżdan hobbok qalbi kollha, ħajti kollha jinarri. Nitolbu. It-qarbina imqazza li għamilna mulej twassal il-ħidma tagħna fil-qada ta' qlubna u bil-qawwa kbira
timlina b'kull ġid bi Kristu Sidna, il-mulej ma'kom. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu marru fil-paċi ta' Kristu. Madonna ta' pinu vometana l-maletin għafdarek ġenana għaxin il-qana. Madonna ta' pinu u d-dimek herqana ġenana nitolbu biex tfittex tismana, biex tfittex tismana.